Il-Child Development Assessment Unit huwa dipartiment fil-Ministeru tas-Sahha li joffri appoġġ u għajnuna lill-tfal bi bżonnijiet edukattivi speċjali. Kemm il-Ministeru tas-Sahha kif ukoll il-Ministeru tal-Edukazzjoni għamlu enfasi fuq il-fatt li l-intervent ma' dawn l-istudenti jsir kemm jista' jkun kmieni. Iżda minn tarif parlamentari jirriżulta li għal ċertu servizzi tfal qed ikollhom jistennew 15-il xahar. Għas-servizzi psikoloġiċi hemm lista ta' stennija ta' 427 tifel u tifla. Iż-żmien ta' stennija għal tfal taħt il-5 snin huwa ta' 4 xhur, waqt li għal tfal minn 5 snin il fuq iż-żmien ta' stennija jitlaq għal sena u 3 xhur. Għal pedjatrija u s-servizz ta' occupational therapy għal tfal taħt 3 snin m'hemmx stennija. Iżda għas-servizz ta' occupational therapy għal tfal ta' bejn 3 snin u l-14-il sena hemm jistennew 450 tifel u tifla, bi żmien ta' stennija jilaħħaq is-sena u xarejn. Fit-tweġiba parlamentari l-Ministru tas-Sahha qal li biex tkun indirizzata din il-problema nħareġ tender li jinsab fi stadju ta' aġġudikazzjoni, waqt li biex indirizza l-lista ta' stennija s-servizzi psikoloġiċi, il-Ministeru ħajamel outsourcing tas-servizz.